Iżżomm bilanċ bejn il-ħajja personali u professjonali mhijiex ħaġa faċli, imma kultant żmien iż-żewġ dinjiet jitħaltu flimkien bl-aktar mod kreattiv. U min aħjar biex jgħidilna kemmtejn fuq hekk ħlief Olivia Saliba Kawki. Jiena mammi ta' tlieta naħdem bħala gwida tat-turisti u bdejt ukoll paġna fuq Instagram nibblogja Nura ħajjitna hawnhekk. Wara l-iskola meta kont il-Form 5 kont mort mill-ewwel l-ITS u hemmhekk kont għażilt il-kors ta' Tourist Guide u għamilt it-2-year course tiegħi hemmhekk u mill-ewwel ilħaqt gwida. Minn meta kont żgħira konna mmorru l-belt jien u ommi u dejjem kont ngħidilha la nikber nixtieq insir bħal dik il-mara li tiżżomm l-umbrella. Konna naraw in-nies għaddejjin bl-umbrella, kont ngħidilha bħal dik irrid insir. Irrid in-nies jiffollowjawni u rrid u hekk sirt vera. Mela jiena xogħli huwa mmur il-lukanda jew inkella l-port niġbor in-nies, niġborhom fil-coach jew fil-vans kont kemm ikunu nies ġieli jkunu familja waħedhom u nurruhom Malta. Jew ikollna l-belt, l-imdina, nieħduhom anke għawdex madwar Malta kollha. Xogħol ta' gwida mhux għal kulħadd. Ġifieri trid tkun tħobb, ovvjament. Trid tkun tħobb taħdem man-nies, irid ikollok paċenzja kbira, għax jekk m'għandekx paċenzja, in-nies xi kultant mhux kollha jkunu mill-ħelwin, mhux kollha jkunu faċli, però trid tkun tieħu pjaċir u trid tkun tħobb dak li qed tagħmel. Eżempju jiena Malta, il-baby tiegħi inħobba wisq il-Malta patriottika ħafna ġifieri fejn jidħol Malta u jindunaw it-turisti għax wara t-tur jgħiduli ġaltna nħobbuha għax jidherli. Ġifieri trid tkun tħobb il-pajjiżek, trid tkun tħobb il-lingwi ovvjament, għax jiena dik kienet il-main thing tiegħi wkoll. Trid anke tara n-neċessitajiet tan-nies, eżempju jekk inti għandek grupp żgħażagħ, mhumiex ħajinteressaw ruħhom daqshekk fuq il-preistorja, m'intix ħatidħol daqshekk fid-dettall. Allura waħda mill-ħiliet tal-gwida li inti trid tadatta ruħek għall-grupp li jkollok. Jekk inti għandek imbagħad storiku, għandek il xi ħadd li jifhem ħafna fl-istorja, ovvjament ħatidħol iktar fid-dettall, ħatoqgħod tiftaħar bil-pajjiż bl-istorja tiegħu. Però trid dejjem tadatta ruħek, naħseb dik hija waħda mill-ħiliet l-iktar diffiċli għax inti għandek il-high class, għandek il-low class, għandek il-middle class, għandek nies li fadlu il-flus ħajjithom kollha biex jiġu dil-holiday Malta u trid tagħmililhom indimentikabbli, għandek nies li jsifru darba f'xahar allura jaraw ħafna u trid tagħmililhom interessanti li Malta huwa pajjiż. Jiġifieri għandek ħafna sfidi wkoll. Però ovvjament imbagħad tara kif ħaddadatta. U żmien ovvjament jien ili 24 sena ġifieri issa drajnieh ix-xogħol. Ovvjament ma stajtx insir gwida mingħajr l-ITS għax hemmhekk tista' tieħu l-liċenzja biss ta' gwida. Kien ikollna ħafna on-site, ġifieri kellna ħafna prattika bil-lingwa, kellna teachers ġifieri bil-lingwi stess. Kellna ħafna prattika anke li titkellem bil-lingwa quddiem sħabek. Dik kienetna ħafna u rix tkun on-site li mhix ħaġa tal-iskola li tkun bil-qiegħda fuq bank. Il-history tallimni hemmhekk, l-ITS kellna l-history lessons ukoll ma' historian, però konna nkunu wkoll fuq barra on-site, dik importanti ħafna. Ta' età bikrija, Olivia minn dejjem kellha xewqa li ssir gwida, ħolma li saret ilha realtà qabel ma lqet l-20 sena. Imma hekk kif id-dinja waqfet ħesrem bil-midja tal-Covid, id-destin igwida f'direzzjoni mhux mistennija, il-midja soċjali. Kelli teacher tal-Year 5 li kienet tgħidilna żommu diary u minn dakinhar bqajt inżommu u kelli diaries għandi kaxxa sħiħa fil-garax u dejjem ngħid se nagħmel bihom. Jiena nħobb ħafna nuri ħajti u dejjem kont ngħid ara dil ħaġa jisni nista' nagħllem il xi ħadd biha. U nieħu pjaċir. Ovvjament li trid tieħu pjaċir biex tidher fuq is-social media u taqsam ħajtek man-nies, trid tkun tħobb. Jiena nħobb u jiena nħobb li mill-esperjenzi tiegħi nagħllem in-nies. Inħobb li minnu lonely li hawn ħafna nies li qegħdin weħedhom, mhux weħedhom physically, ikunu ma' ħafna nies imma mentalment ikollhom bżonn, ikollhom l-ansjetà, jaħsbu li huma qegħdin weħedhom fis-sitwazzjoni li qegħdin. U nieħu pjaċir li min isegwini jgħidli li jikkonsla jara lili. Ħafna nies jgħiduli naraw lilek għax ngħid
jekk Olivia jirnexxiela bi 3 tfal jiena ħajirnexxieli bi 2. Umbrella. Oh, ta' umbrella. Għalfejn tibna xe. Xe, seħe, xe, mux xe. Għalfejn tikteb seħe. Iwa l-ħu għalfejn ta' la rasa. Il-ħe, tittaqta la rasa, inkella bla ħos. Tlaqti. Jiena naħseb, avolja hemm ħafna nies li jgħidu li jieħdu pjaċir jaraw ir-realtà, mentri kif ikun hemm xi ħaġa eżaġerata u kbira xorta jarawha. Però naħseb in-nies jieħdu vera pjaċir jaraw ħajja reali. Ġieli saqsejta jiena mistoqsija bħal din li l-nifsi, ngħid imma għalfejn jarawn in-nies. Għandna ħajja vera komuni bħal m'għandhom naħseb 90% tal-Maltin. Jiena minnaddaf, niħossib it-tfal, għandna ħajja biżi, dejjem niġru l-awlem, ġifieri ngħid, però n-nies ikunu jridu jaraw li huma mhumiex weħedhom li jridu jlaħqu ma' kollox. Il-ħajja mhijiex faċli, trid tara kif tibbilanċa bejn fun, work, ġifieri naħseb li għalhekk jiffollowjawna. U ovvjament għax it-tfal xarhom orange li ma tantx tara Maltin b'xarhom orange. Ovvjament dik il-ħaġa li tqum filgħodu u tirċievi 60 messaġġ jgħidulek thank you tal-li qed taqsam qalbek magħna, bonġu kif inti anke jekk ma titfax, in-nies jibatulek inti okej. Ħafna nies qed jistennewk li tibgħat. Grazzi tal-li għejntni, bis-saħħa tiegħek għamilt xi ħaġa dik vera toġobni, meta jgħiduli bis-saħħa tiegħek dik kienet u jibatuli xi ritratta xi riċetta jew hekk. Sodisfazzjon kbir, ħaġa żgħira ġifieri, però lil dak il-bniedem qed tagħmillu anke dakinhar iltqajt ma' mara qalt li għamilta tar-riċetta li għamel ir-raġel tiegħek, ġifieri tieħu pjaċir li qed tinkludi isek ħajtek mal-ħajjiet tal-followers. Din hija ħajti fuq Instagram, ġifieri issa skont il-ħajja fejn ħa toħodni. Jekk jiġri xi ħaġa kbira, joħodni lil hemm, jekk nibqgħu kif aħna, we are more than happy. Ferħanin kif aħna, ġifieri jibqgħu jaraw l-Olivia li qed jaraw bil-familja. Li jiġri bil-fors, it-tfal qed jikbru u dejjem ħajaraw tfal differenti, għax anka qabel kienu jaraw tarbija meta żgħira kienet għadha żgħira, issa ovvjament affarijiet ta' trabi m'għadniex nagħmilhom għax issa tfal qed jikbru, issa qed nibdew bit-teenagers. Ġifieri dik ovvjament dik ħatinbidel ħajarawha żgur tinbidel in-nies. Ir-role model tiegħi ħallietna ftit snin ilu kienet in-nanna. Jinkelli n-nanna meta nara ritratti jew niftakar x'kienet tagħmlilna ngħid eżatt fotokopi tagħha ħriġt. In-nanna kienet dik li tilqa' tfal kollha, tlaqqana paċenzja, tilab magħna, tagħmlilna l-affarijiet, tagħmlilna l-ilma fil-ġardina. U narani ħafna bħala, ġifieri inħares lura u nara lin-nanna u ngħid bħala rrid inkun. Issa li l-ħajja reġgħet qabdet ir-ritmu ta' qabel, Olivia tagħmel l-almu tagħha biex tibbilanċja l-impjieg ta' gwida mal-viżibilità li rawmet online. Iżda l-kemm Instagram huwa impenn attrajenti, Olivia tixtieq tara li l-aktar nies jitħajru jidħlu għal kors ta' gwida li mhux biss huwa ta' sodisfazzjon iżda li hemm domanda kbira għalih. Jiena guiding inħobbu ħafna. Inħobbu ħafna ġifieri jiena nissuġġerixxi anke meta jibatuli xi ħbieb tiegħi jien nissuġġerixxi min iħobb ikun barra, min iħobb min m'għandux paċenzja bħali li jaħdem f'uffiċċju, min iħobb il-lingwi, l-istorja ta' Malta, jiena ninkoraġġixhom biex jagħmlu l-kors ta' gwida u jilħu guides għax vera xogħol sabiħ interessanti. Ovvjament trid tkun tħobb għax hawn nies li jgħidu li lejna ma rridx naħdem ma' nies, lejna ma rridx naħdem barra jien irrid sija tfissi dawk ovvjament le, però jiena nieħu pjaċir u I recommend it. Ġiet naqa' ta' problema il-ħajja tiegħi biex inħalli x-xogħol warajja għax ix-xogħol ġie parti minn ħajti. Din mhix ħaġa programmata, mhix ħaġa irreċtata, din hija ħajti. Ġifieri huwa naqa' diffiċli li tissepara tnejn li huma l-ħajja professjonali mill-ħajja ta' kuljum, però li l-ħajja ta' kuljum, il-ħajja professjonali saret il-ħajja ta' kuljum tiegħi wkoll. Jiġifieri waqt li jiena nkun qed nuri l-ħajja reali u l-ħajja ta' kuljum tagħna, inkun qiegħda xogħol ukoll, jiġifieri ishom amalgamaw ma' xulxin.
Hemm ħafna sfidi u matul il-ġurnata ara kemm l-om bħal kull om insomma jafu x'jiġifieri l-ommijiet jiena ngħid u llum il-ġurnata iktar u iktar l-istudju, l-iskola demanding ħafna wkoll bit-tliet tfal, teams ta' kull wieħed, affarijiet li jkollok bżonn tixtri tagħmel. Però huwa sodisfazzjoni at the end of the day tgħid għamilt kollox. Ovvjament dejjem bil-listi, dak huwa trikk, il-listi dejjem nittikkja u naqta' dak li nkun għamilt, imma importanti hu li jsir kollox. Parir lill-ommijiet biex jiffollowjaw l-instinkt tal-om. Jiena nemmen li kull ma tħoss l-om hija l-verità, hija r-realtà. Ma tiġ tagħtikas in-nies, jekk qed trabbi lil uliedek trabbihom kif tħoss inti li hu tajjeb għalik, tajjeb għalihom żgur. Illum hawn ħafna affarijiet fuq social media u kullimkien li tuk stampa ta' kif ħa timxi bħala om, però dan m'hemm l-ebda ktieb li jgħalmek kif ħa tkun om. Om trid timxi bil-qalb, trid tħobb. Jiena l-tfal, ħafna jgħidulek le ma tix tkun il-ħabiba, trid tkun ommhom, però sabiħ. Jiena naħseb li sabiħ tkun il-ħabiba tagħhom ukoll. Għax it-tfal ħbieb iridu. Kif rajna il-ħajja ta' Olivia hija waħda impenjata u għalhekk wasal il-waqt li ngħidula saħħa biex tqatta' ftit ħin mal-familja. Min-naħa tagħna narawkom għall-episodju li jmiss fejn se nsiru nafu ftit aktar lil mistiedna speċjali oħra. Niltaqgħu ma ndumux. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.